Matul il-jum ta' Santa Marija, fekruna ta' tip leatherback ittellet mejta mill-libra ta' viċin il-qala Għawdex. Tkellimna ma' Vince Attard, President ta' Nature Trust, li qalinna li din il-fekruna daħlet mal-kurrent tal-baħar viċin il-qala. Membri tal-Forzi Armati u tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA imbagħad daħlu l-fekruna ċ-ċirkewwa, imma l-fekruna kienet diġà mejta. Min awtopsja li saritilha jidher li l-fekruna mietet kawża ta' infezzjoni. Peress li hija speċi protetta u anke l-protezzjoni hija internazzjonali tissir l-awtopsja biex naraw il-kawża tal-mewt u meta ħadni għall-awtopsja li saret mal-ERA u mal-Università sibna li l-kawża kienet infezzjoni li kienet kaġunata minn plastik, kien hemm plastic bag ġol kollu minħabba jekk ma kienx qed tiekol u anke għamlet l-infjammazzjoni. Il-fekruna kellha wkoll ġrieħi gravi mal-ġewnaħ ta' quddiem kawża ta' xbieki li nqabdu magħha. Vince Attard qalilna li l-leatherbacks huwa rari li jidħlu fi bħra Maltin. Leatherbacks hija ħanajdlek l-ikbar fekruna li wieħed isib, ġifieri di tista' tikber sa 2 metri u nofs, tal-bieraħ kienet metru u 90 ċentimetru, kellha xi 8 snin, ġifieri għadha żgħira ħafna għax daw jgħixu iktar minn 100 sena. Kienet tiżen 190 kilo, ġifieri qed naraw l-ammont anki kemm kienet tiġa kbira, jitilgħu anki sa 800 kilos. Ir-rappreżentant ta' Nature Trust fakkar li l-fkieren huma annimali slavaġ u għandhom il-kapaċità li bħalhom jaqtaw seba' barra. Attard appella biex jekk wieħed jiltaqa' ma' fekruna mweġġa biex lif ħerġin dan m'għandux jinġibed. Dan għaliex hemm riskju li meta jinġibed ix-lif iċarrat l-organi interni tal-fekruna. Attard kompla jgħid li mhux l-ewwel darba li fkieren li ġew meħlusa mix-lif instabu mejtin ftit ġranet wara. Ġifieri l-appellu għal nies ma jiġbdu xejn ma iċemplunna ħalli minn hemm nieħdu ssibhom. U t-tieni nies, in-nies ma jarmux plastik għaliex il-plastik dejjem qed iżid il-kawża ta' fkieren li tikonna mejta kull sena ħabba li jaħsbuhom jellyfish. Intant, Net News kellem ukoll lil Alan Dejdun, ambjentalist, dwar it-tniġġis tal-plastik fl-ibra. Huwa qalilna li l-impatt tal-plastik jiddependi mill-kobor. Dejdun spjega li hemm dak li jissejjaħ macrolitter, jiġifieri tniġġis ta' plastik li jidher, bħal boros tal-plastik, l-ippakjar tal-fliexken tal-birra jew biċċiet ta' xbieki li jkunu ntremew jew sabu ruħhom fil-baħar. Dat tip ta' plastik jagħmel ħsara u jista' joqtol mammiferi tal-baħar bħal dniefel, fkieren u bumerini. Dejdun kompla jispjegalna kif meta l-plastik jiddeġenera u jitkisser f'biċċiet żgħar dan jagħmel ħsara kbira ħafna. Dan għaliex dawn il-biċċiet żgħar jittiklu minn ħlejjaq ċkejkna bħal plankton li huma l-bażi tal-ekosistema tal-baħar. Hekk il-plastik isir żgħir biżżejjed biex il-plankton jista' jieklu tajjeb dak ikun daħal fil-food chain. Biex imbagħad il-plankton jittikel minn ħuddajs u kbir jiekol ħudd żgħir tajjeb u ovvjament meta titla' fuq fil-food chain il-plastik jakkumula u jiżdied fil-kwantità. U jaffa rapida dispiċa fuq il-platt tagħna wkoll. Alan Dejdun qal li huwa għalhekk li huwa importanti li l-plastik li nipproduċu fuq l-art ma jgħaddix għall-ekosistema marina sabiex tiġi evitata iktar ħsara.